Il-karti tal-identità kollha li 10 snin ilu kienu saru ġewwa l-iskejjel issa qegħdin jiskadu u għalhekk skatta l-proċess sabiex jinħarġu karti tal-identità ġodda. Iżda dawn ser ikunu differenti minn dawk ta' 10 snin ilu. Fost it-tibdiliet daqshekk karti tal-identità bil-kulur iżda bojot u swed u l-wiċċ m'għadux jiġi printjat iżda mnaqqax bil-laser. Il-kap tat-taqsima tal-karti tal-identità Silvana Paġ Bonello spjegat li din il-bidla fil-karti tal-identità bdiet 4 snin ilu, iżda dawk li se japplikaw issa se jarawha issa d-differenza. Qalet li l-karatteristiċi ġodda kollha saru għal wieħed sabiex jagħmlu l-karta tal-identità aktar sigura. Il-karta tal-identità ġdida kif semmejt hija wieħed mill-aktar dokumenti sikuri mal-ogħla standards tal-ICAO. Dawn hija maħruġa skont ir-regolamenti tal-Unjoni Ewropea, magħmula bil-laser li tagħmilha iktar diffiċli biex inti tiffalsifika mingħajr ma tħalli l-ebda traċċa fiha. Komplet tispjega li l-karta tal-identità se tkun contactless, bl-informazzjoni kollha tal-individwu se tkun miġbura f'ċippa fuq in-naħa ta' wara. Fost id-dettalji li se jkunu miżmuma fiha ser ikun hemm il-marki tas-swaba, ir-ritratt u l-firma. Il-kap tat-taqsima rakkomandat sabiex kulħadd jiċċekkja l-iskadenza tal-karta tal-identità tiegħu. Għax jaf għandek bżonn is-sifer. Jiena nirrakkomanda li meta ssifer ma tieħux passaport b'ismijek imma tieħu wkoll il-karta tal-identità miegħek. Studenti kollhom bżonn japplikaw għall-eżamijiet, eċċetera. Mela, jekk jista' jkun iċċekkjaw daqsxejn il-validità tagħha, tħellux għall-aħħar kemm jista' jkun. Qalet li l-proċess mhuwiex komplikat. Issir l-applikazzjoni, jimtlew id-dettalji u fi żmien qasir tasal karta tal-identità ġdida. Qalet li min ikollu bżonn xi tibdil bħal fil-kunjom jew fl-indirizz irid jinkludi dan it-tibdil mal-applikazzjoni.